jiena nilqakom għall-programm tlaqna tal-lum. Illum ix-xemx hawnhekk qed terġa' tibda toħroġ naqra mhux ħażin kif bdejna fil-bidu tal-iskeda fis-sħana, naħseb illi ħanispiċċawha wkoll l-iskeda f'ħafna sħana wkoll fil-karozza tagħna. Illum għandna personalità ieħor magħna li żgur nafu minnu. Magħna fil-karozza nilqgħu lil-ħadd ħlief lil Pierre Cordina. Pierre! Grazzi tal-istedina. Kif inti? Jien tajjeb, ifhem. Għalissa bil-Malti għajdu gas mal-pjanċa, u vera. Gas mal-pjanċa. Nibda fil-ħamsa, u mbagħad nipprova ngħid nagħmel 12 hour xogħol. U mbagħad ngħid doqgħu sitta, sitta u nofs ngħid issa l-istajt għamilt illum għamiltu. Tibda fil-ħamsa ta' filgħodu jiġifieri. Kuljum tqum b'dak il-ħinien. Ejja, ġifieri tqisek bħala morning person li. Ħafna. Ta' kollu biex taqgħod nistudja prodhu kmieni. U dal-aħħar ħabba l-iżjenza ta' xogħol biex nlaħħa radio kuljum u hekk qed ngħid isma'. Nisek ti, nisax ti għantam edha ki disa sija ta' xa' sija tri, għati xikella l-ġurnata ma' lajta għaddi. Ċek. Għakam għu fil-ħamsa. Taraħ pala xela ta' xin imma bat li toqot ti ta' zen. Ifem, jira mandiġ dik l-option. Naħseb li ħafna minna. Nishtiq li li kelli, għu da' għittib ta' nħos li. Ċiċamen, jinnħos, mux xela ta' xin. Imma jek il-ġurnata 24 sija, u għad għamil 8 sija tri għed. Ġaħlejt, tejt minna. Ġiviri, jienħol matija jien namel ħafna proġetti xieq namel, s-għem nibqa bl-enerġija tijaj, niprofa namelu, s-għem għajn li xieq, s-għajn ta' manu, prova. Eżat, eja, għabel ma nibdow nitkellmu kol fuq proġetti u forsi fuq l-affarijiet li jett tagħmel bħalissa. Pier minn fej beda? F'din ix-xena kollha ġiviri tar-radju, u kif ksibt ukoll il-popolarità tiegħek? Bażikament jiena l-mużika li ngħidha l-qalbi. Meta kont żgħir bdejt nesperimenta bil-pjanu, il-ġenturi tiegħi kienu xtraw li synthesizer, kien jieħdu gost jgħod jarawni ndoq synthesizer hekk. Meta kien hemm tal-familja ndoq idna xi ħaġa. U bdejt indoq synthesizer. U mbagħad isni missejt mar-radju, ma' community radio station, niftakar dak iż-żmien. U kemm kellek żmien? Kontatek Għat l-ġeta programmi, għall-għall l-insieħ il-programm, għall-għall l-ġejmija, għall-għall xandi DJ ma jiflaħx. U mort, insomma, mort kim boat party, u da' għatma da' 8 fajti, għatma da' 8 DJ, li da' 8 u radio kamil darba, ma' mort u għad gost. U ġbitek il-ħagġa. U lajda xej komplimenti tajbin, minn jis, u bdejt jisni lajt, interessanti il-ħagġa, ma' Dak iż-żmien ma konċ qed nagħmel l-fjuż, qed nagħmel ġas tal-gost, tifhem. U komplejt, jiġri komplejt. Minn dak iż-żmien l-ewwel boat party li kelli sal-ġurnata tal-lum għaddew 30 sena. 30 sena. Jgħaddi ma dak iż-żmien, konsidra. Ma qatt ma ħares li da iżin bata tu da x-xogħol tiegħek ukoll. Hekk ikku, il-biċċa jew par impass ma l-accounts jiena mbagħad komplejt istudja. Xekk, eżatt. Hekk speċjal accountant. Bdejt niskopri li diffiċli nlaħħaq ma' full-time job. Xismu u accounts ma' u DJing biex niftehmu u bdejt nibda naħdem ħafna sijat aktar. Però mbagħad isni fit 2015 tlaqta rasi u stistajt aktar indaħħal l-affarijiet. Eżempju għandna Monday taf inti wara weekend xogħol se tmux tkun flaqwa. Naħseb Monday tkun waħda mill-art ġranet u xek. Issa drajt għax issa ovvjament kif taqgħod 30 sena tidra kollox, qed tifhem ġieri bażikament drajt li Monday. Nkun daċi bil-batter, imma korta xorta naħdi, fatt tal-weekend kelli weekend kelli xorta. Imma għandek xi ritwal partikolari kull nhar ta' tnejn li trid issegwih, pereżempju fil-għodu għall-ħabta sa. Le, jiena fil-għodu fil-ħamsa nqum ta' tsatej nara li meżur nisma' l-motivational videos. Fil-għodu jien ma. Jiġifieri xorta tqisha bħala ġurnata mal-kumplament tal-ġimgħa, ma tagħmel xejn dik ix-xaġa speċjali xi jatnejn. Nixtieq li kelli wkoll il-ħin għalija.
Ma ti tixtaq tnaqbadi lek imbagħad fil-ħin ta' rilassament tiegħek, peress li inti taħdem ħafna fil-weekends, pereżempju. Fil-ħin ta' rilassament forsi tagħna li aħna nkunu qegħdin nisimgħu lilek. Sewwa. Il-ħin ta' rilassament tiegħek imbagħad, ma kif tħobb tgawdih? Allora biex niftehmu, biex niftehmu jiema ta' ndoqni rilassa. Arra. U ġifieri taj li jisma' ħadd li għadda kelli tiġ. Dak it-tip ta' ma ajjejt, ma. Mux għajjiet me tamel ġurnata xogħol tkisser moħħok. Eżatt. Tidmort ħadd gost, fiżikament dajja x'kollok seba' sigħat, tifhem, imma l-għada tkun ma tkunx ment li fiżik tkun ħajjin, ment li tkun għalhekk tajja, ġej kolli problema ta' xi fatt jew xi ħaġa. Ħataħseb. Ħanaħseb fuqha. Ħataħseb fuqha. Tifhem. Imma mbagħad isek tgħidli ma fih. Huwa l-ħin tar-rassament tiegħek palissa huwa l-ħin tar-qat. Il-ħin tal-irqat. Dak huwa l-ħin tar-rilassament. Dak il-ħames sigħat il-orqordina. Dak it-tip ta' nirilassa. Il-pija. Il-pija xejn, il-pija nipprova. Imma mbagħad pereżempju ma tippruvax tagħmel ħin li tgħid tara darba fil jiena nħobb għas-saħħa tal-argument immur nikollu nieħu taż-żambit. Dik bil-forsi li tnagħmilha. Il-biċċa hija din, ġifieri. Dan mhux dejjem tkun daqshekk biżi, ġifieri mill-għat ta' diġen għatkellmu. Għandek ix-xurta Mej, April, Mejju, Ġunju, Lulju għad tkun biżi żgur. Eżatt. Imbagħad tiġi Ottubru, Novembru tkun iktar kajman. Jew Jannar għax kollox xi gibla wlew ma tkun rilek, ġifri mbagħad imbagħad l-għena tiegħi noħroġ nieqol barra, noħroġ mat-tifla, noqgħod niġġi warajha biex niftehmu. Eżatt. Lwiża. Però nħu gost għax ngħid isma' issa li għandi ċans, għax sott iċ-ċans mhux dejjem, mhux garantit. Ngħid laqgħet magħha, para quantity time. Diffiċli kollok quantity time tkun self-employed. Diffiċli li kollok ħin f'ġurnata kollok ħafna ħin, imma tajt domanda meta qed magħha fil-weekend speċjalment jew fil-għaxijiet tiddedika dak il-ħin magħha mhux jien nara t-television jew flimkien se jagħma torqod u mbagħad raqdet u għalijiet se naf li kollit idej tlaq norqod. Pier, kieku mhux ir-radju u l-mużika? X'kien jagħmel? Apparti l-account ukoll sewwa? Ġifieri ħaj, plan B kieku x'kien ikun? Hemm minni qatt ma saqsejta, għax semmix raġuni li isni dej, isni l-ħajja mxejta fuq l-affarijiet li nħobb nagħmel. Imma m'għandekx dik xi ħaġa pereżempju joġbuk jien naf ħa saħħa tal-argument. Jien vera kieku naqdak ma nafx għal xiex saħħna qatt ma ntqajna l-ewwel darba sewwa. Pulizija! Pulizija li għandhom xogħol diffiċli nsell minnhom minn hawnhekk. Speċjalment aktar ma jisir. Forsi jgħid tixralek l-uniformi ta' pulizija. Le, fem, l-uniformi nilbisha bil-qalb kollha, imma naħseb responsabiltajja kbira. Le, issa jiena għamel people space jien ammettiha. Imma dik li ġifieri għalhekk nagħmilhom pulizija u tal-forzi armati, dik li jkunu mitlobin jagħmlu affarijiet li ħafna drabi jiena ġlit niddejja minnu. Idejjek. Ġifieri jien preferi nitlef idejja u milli noqgħod iġġielek. Ġifieri Pier mhux qed minn daw il-liġli da jkollha jżur. Le, ara fis-sens imbagħad għax jien kapaċi mmur nifreġli da jew inkun hemm xi inkwiet. Ġifieri mhux għalhekk għax il-pulizija jagħmlu hekk biss, imma unfortunately l-affarijiet parti mix-xogħol tagħhom. Imma le, ma nikkonsidrix nagħmel affarijiet ora, ġifieri li nikkonsidrani li kieku ma kontx accountant. Inkun mużika biss. Tkun mużika biss, però l-mużika hemmhekk tibqa' żgur. Ma għax dak it-tip ta' nħoss li biex ikollok żewġ xogħlijiet mhux faċli. Qed tifhem, ġifieri. Però niftaq ma tgħid isek waqt iż-żmien tal-COVID imnalla li kont accountant. Tibqa' dej, eżatt. Rajna d-dinja tiegħek, qed tifhem ġifieri fejn sol. Speċjalment fl-industrija li ta' tal-entertainment. Waqfet mhux ħażin. Ma dak it-tip ta' xejn għamilna. Għamlek impatt fuqek personali il-fatt li waqfu lek fi żmien il-COVID dawn l-events kollha ġifieri li kienet saret innormali? Ħafna, però mbagħad li għamilt għax jiena l-biċċa għalhekk semmejt lek il-COVID għax jiena mbagħad li għamilt isni il-ħin li kont iddedika lid-DJ iddedikajtu l-account ġifieri jiena kont ammettiha ma nġiex ngħid waqt il-COVID kont nagħmel minn kollox biex ovvjament nibqgħaddej ekonomikament. Eżatt. Għalma provaj għamil kullħat. Naħdem il-sib kullħat kon, ġiviri, il-sib kullħat kon naħdem għom. Pier, l-ħar mistoqsija u dijat niprofa namil għal personalitajiet kolla. Kif u jkoll inti kikla ma personalita Maltija, min tkun u xie s-saqsija? Ifem, fejs li 30 sena f'da xol, isni. Int għajt naqra ma personalitajiet, mux ħażin.
forsi xi waħda li jekk li ngħid ma' personali li biex nintaqa' magħha u ħafna dem nibbattu xi jimxi nintaqa' qatt ma' jixxinna huwa Keith Demicoli li huwa Keith Demicoli. Ħabib tiegħi ta' ġieri wara sena wara nċabbu xi xejn, imma biex nintaqa' saret naħseb ilħa jintaqa' l-papa ma' ma nafx min. Fatti anka kit minn hawnhekk jekk qed jarana wkoll illi nibatlu naqra biex jiġina l-programm. Għalek xfuq naqra l-kit. Kważi kważi nixi magħkom morru niklu wara. Eħe, fil-każejja magħna nitfgħu fuq wara wkoll u wara li nagħmlu l-intervista ta' kit. Immorru niklu xi ħaġa. Pier, grazzi ħafna talli kont magħna, napprezza ħafna talli kont hawnhekk u grazzi wkoll tal-qajt l-istadina tagħna biex tiġi waqt tlaqna. Grazzi lilkom talli kontu magħna l-programm ieħor tlaqna, jiena nagħmel appuntament magħkom għad-darba li jmiss. Ciao! Ciao!